Id-Deputat Prim Ministru Deputat Mexxej Laburista Ian Borg sostna li r-riżultat elettorali li kiseb il-Partit Laburista għandu jitqies bħala mandat li jġib miegħu aktar responsabilità milli ċelebrazzjoni, filwaqt li enfasizza li l-fiduċja tan-nies qatt mi garantita u trid tissaħħaħ kuljum permezz ta' ħidma u deċiżjonijiet responsabbli. F'intervista mal-Gazzetta Kulħadd, Dr. Borg qal li l-Partit Laburista kiseb wieħed mill-akbar marġini ta' rebħa fl-istorja politika tal-pajjiż. Skontu, dan juri li l-elettorat għadu jafda l-viżjoni u l-ħidma tal-gvern. Borg sostna li r-riżultat m'għandux jitqies bħala punta wasla għalli f'kuntest ta' inċertezza internazzjonali il-poplu għażel il-kontinwità, l-istabilità u l-progress, filwaqt li apprezza l-fatt li l-gvern jibqa' ffokat fuq il-ħtiġijiet ta' kuljum tal-familji u n-negozji. Dwar il-kampanja elettorali d-Deputat Prim Ministru qal li l-iktar mumenti li se jibqgħu f'moħħu huma dawk ta' kuntatt dirett man-nies. Mistoqsi dwar ir-relazzjoni ta' ħidma mal-Prim Ministru Robert Abela u d-Deputat Alex Aġu Saliba, Dr. Borg saħaq li tmexxija tal-partit imibnija fuq fiduċja reċiproka, rispett u komunikazzjoni kontinwa. Żied li tlieta li huma jikkumplimentaw lil xulxin b'esperjenzi u perspettivi differenti, iżda jaqsmu l-istess san li jwettqu l-manifest elettorali u jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Dwar il-futur tal-Partit Laburista Ian Borg sostna li t-tiġdid għandu jibqa' mezz biex il-partit jibqa' qrib in-nies u jirrispondi għar-realtajiet li jinbidlu mingħajr ma jitlef valuri fundamentali tiegħu. Borg sostna wkoll l-importanza li aktar żgħażagħ u professjonisti jingħataw opportunitajiet fit-tmexxija.